Għaliex din mhix biss elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Hija elezzjoni li fija l-poplu jgħid jekk iridx lil dal-gvern jibqa' għaddej bil-politika tiegħu li jnaqqas il-kontijiet kif se nerġgħu nagħmlu s-sena d-dieħla n-negozji biex il-poplu jgħid lill-gvern biex jibqa' għaddej iwettaq il-komplament tal-wedit tiegħu. Kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat meta ndirizza folla kbira f'Bormla l-mass meeting f'jum il-ħaddiem. Il-Prim Ministru qal li l-għan tal-ħidma tal-gvern hija li tinħoloq middle class ġdida. Żied li dan jista' jsir billi nsaħħu lil dawk li diġà huma familji middle class filwaqt li nħollu lill-oħrajn il fuq. Iċċwievet għal mobilità soċjali li ġib il-progress għal pajjiż huma tnejn, l-edukazzjoni u x-xogħol. Muscat fakkar kif bħal mamlu l-ewwel gvernijiet ta' dan il-moviment, dan il-gvern ser ikompli bil-ħidma sabiex jipprovdi opportunità ta' edukazzjoni liż-żgħażagħ kollha. Il-ħidma fil-qasam tal-edukazzjoni hija l-aqwa politika xogħol li tagħmel lil dan il-gvern Ewropew bil-fatti u li ma jkunx sodisfatt li jikseb riżultati madwar il-medja. Il-Prim Ministru wiegħed li l-gvern ser ikompli jgħin lill-istudenti li qed jiksbu suċċess iżda se jaħdem ukoll sabiex jgħin lil dawk iż-żgħażagħ li ma rnexxewx bis-sistema edukattiva għalhekk il-proġett ta' garanzija għaż-żgħażagħ. F'Bormla l-Prim Ministru semma diversi proġetti li għamel il-gvern u qal li baqa' aktar xisir. Għamilna ħafna iżda ma stajniex nagħmlu kollox f'sena. Dan tafuh fil-qalb ta' qalbkom. Anka minnhom weġġa jafu. Taf li dan il-gvern mhux perfett, iżda li għandu enerġija pożittiva biex iwettaq. Taf li qed naħdem li qed naħdmu biex nirranġaw l-affarijiet u nollu l-dal-pajjiż fejn verament jixraqlu. Il-Prim Ministru fakkar kif għal kull persuna oħra li tirreġistra inħolqu 9 postijiet ta' xogħol ġodda. Il-Prim Ministru refera wkoll għall-ekonomija ta' pajjiżna li tul din is-sena ta' leġislatura laburista ħallit riżultati pożittivi. Għal ukoll li trid tkompli l-ġlieda kontra l-prekarjat u jitranġaw l-inġustizzji li saru matul dawn l-aħħar 25 sena. Jien ħbib tiegħi mimli kuraġġ se nkompli naħdem b'saħħti kollha, bir-rieda kollha għaliex naf li intom miegħi u jien magħkom għaliex naf li flimkien se nagħmlu minn Malta enerġija pożittiva.